A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fil-waqt li nagħtu merħba quddiem Alla anke lil dawn ħutna li qegħdin isegwuna, nitolbu l-mulej li aħna narfu l-imħabba tiegħu kif illum Ġesu jgħid lil Nikodemu fil-Vanġelu minn San Ġwan, Alla hekk ħabb id-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini. Għax Alla jrid il-ħajja tagħna l-koll. U allura tagħna lilu nnifsu biex nibqgħu ngħixu bih, fih u miegħu. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Aħfrinna mulej ta' kemm il-darba naqtaw qalbna mill-ħnina u l-imħabba tiegħek. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Ġesu kun int id-dawl ta' ħajjitna anke meta aħna nfittxu d-dlam aktar mid-dawl. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej Ġesu ħenna lina fil-miżerji tagħna ħalli narfu kemm kbira l-imħabba tiegħek għalina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Bil-misteru tal-għajt mulej, inti ġeddidt in-natura tal-bniedem, skont id-dinjità li kellu fil-bidu, u lilu imlejtu bit-tama tal-qawmin għal-ħajja. Aħna winġeddu kull sena it-tifkira ta' dan il-misteru, fiċ-ċokon tagħna nitolbu l-ħnina tiegħek biex dak li issa qegħdin niċċelebraw bil-fidi niksbuh b'imħabba bla tmiem fis-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Saduċej u mimlija bil-għejra meddew idejhom fuq l-Apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl anġlu tal-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs, ħariġhom barra u qalilhom: Morru fit-tempju u xandru lil poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħallmu. Imbagħad ġie l-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu, sejjaħ laqgħa tas-Sinedriju, il-Kunsill kollu tax-xjugħ ta' Iżrael u bagħat iġib lill-apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs u reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom: Il-ħabs ibniħ imsakkar tajjeb u l-assiesa kienu ħdejn il-bibien, iżda x'ħin ftaħna ma sibna lil ħadd hemm ġew.
Għal din l-aħbar, il-kmandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baqgħu mħassbin fuqhom u fuq x'seta ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom dawk li intom xħedtu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu l-mulej. Il-kmandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja u ġibhom miegħu, iżda mhux bil-forza, għax kienu jibżgħu li l-poplu iħaġġarhom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi ħanolli ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb id-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax ma emminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kif nafu San Ġwan iqabbel id-dawl u d-dlam jew jagħmel paragun bejn id-dawl u d-dlam li huma wkoll is-sentimenti tagħna, sentimenti bnedmin. Aħna li kultant id-djufijiet tagħna jiġbduna aktar lejn id-dlam milli lejn id-dawl. U għalhekk din it-tensjoni bejn id-dawl u d-dlam fil-bniedem hija tensjoni ta' dejjem. Għax il-kuntlarju madwarna jibqa' qiegħed hemm u jibqa'. U aħna rridu noqogħdu attenti li ma nħallux il-kuntlarju tal-ħajja, id-diffikultajiet tal-ħajja jagħmuna u jtelfuna id-dawl veru li ġej minn Alla. U x'jinkoraġġina biex nibqgħu nfittxu
id-dawl li ġej minn Alla. X'jinkoraġġina? Jinkoraġġina l-ħsieb li beda bih il-Vanġelu llum Ġesu lil Nikodemu fid-diskursata li kellu ma' Nikodemu. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu il-waħdini. Dan jinkoraġġina li Alla jħobbna. Għax iħobbna Alla iridna nibqgħu ngħixu fid-dawl tal-imħabba tiegħu b'kuraġġ, b'tama. Jekk kellhom mumenti ta' sfida, l-Apostli kien fil-bidu tal-Knisja, kif rajna fl-ewwel qari llum fl-Atti tal-Apostli. Kienu mumenti ta' ferħ għaliex raw li ħafna qegħdin jemmnu, jikkonvertu, jitamdu, imma kienu wkoll mumenti ta' persekuzzjoni, dispjaċir. Jekk qed nagħmlu ħaġa tajba, jekk aħna qegħdin nippritkaw u nwasslu l-imħabba ta' Alla lil kulħadd bla riserva ta' ħadd, għalfejn tippersegwitawna, għalfejn titfawna l-ħabs. Imma hekk ġralhom u dan kollu seta' jaqtalhom qalbhom. Dan kollu seta' ibedhom milli jibqgħu jgħixu il-missjoni u l-vokazzjoni tagħhom. Ma l-Apostli m'għamluhx, anke jekk kienu mitfuqa l-ħabs. Baqgħu mimlijin kuraġġ u tama dak id-dawl li ġej minn Alla, għax Alla jħobbna. U jekk Alla jħobbna, anke jekk jingħaddu dawn il-momenti ta' persekuzzjoni, ta' diffikultajiet, imma l-mulej Alla l-imbierek li hu missierna jeħroġna minn dawn id-diffikultajiet. U allura din hija t-tensjoni sa mill-bidu tal-Knisja illum u tibqa'. Aħna rridu ngħixu fl-imħabba t'Alla, irridu nagħmlu l-imħabba t'Alla l-għażla ta' ħajjitna. Dak huwa d-dawl. Imma d-dlam se jibqa' jisforza biex jirbaħ fuq id-dawl. Ejjew ma naqtawx qalbna, ejjew ma nħallux id-dlam ikissirna, imma nibqgħu ngħixu bit-tama tad-dawl f'Alla l-imbierek għal dejjem. Għax Alla magħna u San Pawl jgħid, jekk Alla huwa magħna, min hu kontra tagħna? Għalhekk ejjew issa npoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. U nitolbu għall-Knisja, l-Papa l-Isfijiet biex jibqgħu imexxuna fid-dawl tal-imħabba t'Alla, ħalli narfu dan l-imħabba t'Alla f'ħajjitna. Nitolbu. Tolbuk mulej. U nitolbu għad-dinja u għall-mexxejja tad-dinja biex jarfu li Alla jrid biss iħobb il-bniedem. U din l-imħabba t'Alla aħna rridu nwassluha lil xulxin u nneħħu minn fostna il-mibeda, l-firda, il-ġlied. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli fil-ħajja tiegħu, fl-imħabba, fil-familja, fil-mard, biex jibqa' jifhem li Alla huwa dawl fil-ħajja tiegħu tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal ħutna l-mejtin li nemmnu li issa huma jgħixu fid-dawl u l-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex inkunu nies li nirradjaw id-dawl tal-imħabba t'Alla madwarna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek kollna ħeġġa u imħabba għax nafu li int l-istess imħabba li tmexxi ħajjitna. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, interessaqtna lejk u tajtna sehem min-natura tiegħek, Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tid-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bieħ il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għalina l-koll għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw ilena t-tieni miġja tiegħu
bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna l-koll offerta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fil-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader, missier ħanin, li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu, waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin, u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu Ġesu ħuna l-kbir fl-imħabba ta' Alla l-Missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru min u ħati għalina u daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll dbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nitolbu l-barka ta' Alla. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Kumplament tal-ġurnata tajba. Twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, church trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-tana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina li ikun ibnek bħalna. Oġes waħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum neħsbuna nikkontemplaw il-misteri tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Jekk titint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina taħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina naħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik ammen. Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa,
Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka int fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina taħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija Slim tal-mewtana għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna, o Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġens nirweħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak,
Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Mixxier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' talbtana dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tal-glorja, meta Sitna Marija kienet inkurunata mis-Santissima Trinità bħala Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Mixxier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik, lilek ngħidu, għaliex aħna t-trufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-bit ta' dmuħ.
Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħdina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-qdusija tiegħu il-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Gloria l-Mixxier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Qazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ingawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-qawwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena tiegħu li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Amen.
talba l-San Giusepp. Slima lik ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Ġesu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.